Ir-residenti li jqogħdu fi triq ix-Xeda u triq l-Irdum f'San Pawl tat Tarġa jinsabu rrabjati ħafna meta x-xogħol ta' kisim il-ġdid ta' toroq fejn joqogħdu waqaf ħeżrem. Huma wkoll ġew informati mis-Sindku Marija Degwarra li jridu jistennew 6 xhur oħra. Meta provajna nikkuntattjaw il-Konsil biex naraw x'inhu jiġri, l-ewwel diċerija li kellna kienet li problema ta' finanzi. ċaħduha wara wasal il-messaġġ li hawnhekk hawn problema għax il-kuntrattur m'għandux materja prima. U qed jgħidulna wkoll li għandna nistennew anke sa 6 xhur. Meta tkellmu ma' One News uħud qalu li qabel kienu moqdin aħjar, madankollu meta bdew ix-xogħlijiet fil-bidu ta' Ġunju, inkluż bdil ta' bankini, ġebu wiegħda li l-affarijiet kienu ser jitjiebu. L-inkonvenjent huwa li kif ġejna għar milli konna. Għax it-triq kienet kull ma kellha ħażin hija l-qlib, ngħid għalija l-qlib jitfalli law ġol bankina ġol garax, issa nqalat u mid-dera ħadeqba hekk. L-inkonvenjent ta' residenti huwa kbir. Għandi wieħed mit-tfal jibgħati blażma, dat trabiet kollha tista' timmaġina fis-sajf bla xita bla xejn mhix għaddejjin, kull darba li tgħaddi karozza. Għandna ħafna trabiet u ma inna hekk xi 3 ġimgħat issa diġà. U id-toroq l-oħra ilhom diġà xhur, ma nafx għalfejn baqgħu jaqalgħu, ma nistax nifhem jien. Oħrajn m'għandhomx aċċess biex idaħħlu l-vetturi tagħhom fil-garaxxijiet. Il-tarma għadu ma sarx, allura jiena ma nista' nagħmel xejn, ħlif inħalli l-karozzi kollha barra għall-inkonvenjent anki ta' residenti oħrajn għax ma jkollhomx fejn jipparkjaw. Il-Kunsill Lokali qal lir-residenti li l-problema tagħhom hija riżultat ta' skarsezza ta' materja prima u nuqqas ta' asfalt fil-Gżejjer Maltin. Ir-residenti jirrimarkaw li dan ma jagħmilx sens meta xogħol simili għadu għaddej f'diversi lokalitajiet oħra. Kieku baqgħu bil-kontratt oriġinali kien ikollhom materja prima biżżejjed biex jagħmlu, ma mhix wara li jgħidulna m'għandhomx materja prima jaqbdu t-toroq oħra. Ir-residenti qed iħossu li talbiet tagħhom qed jiġu injorati meta ilhom mill-20 ta' Ġunju ibatu għax il-kuntrattur tela u ma ġiex aktar. Madankollu wara li One News żar il-post, il-Kunsill Lokali qal li l-materja prima li skontu kien hawn nuqqas għadek f'waslet u x-xogħol ser jibda dalwaqt.